L-anzjani li jgħixu f'residenzi tal-istat għandhom saħħa orali batuta. Dan irriżulta minn riċerka li ilha tagħmel il-Fakultà tad-Dentistrija fl-Università ta' Malta. Riċerka li servit ta' bażi għall-inizjattiva li waslet biex il-ġimgħa filgħodu infetħet klinika ta' snin u t-tagħlim fil-qasam dentali fir-residenza ta' San Vincenz de Paul. Dan b'investiment ta' €250,000. Il-klinika saret b'ħidma bejn ir-residenza ta' San Vincenz de Paul u l-Fakultà tad-Dentistrija wara xewqa li esprima d-dekan tal-fakultà Nikolaj Attart. Ħanippruvaw nagħmlu hawnhekk f'dan iċ-ċentru u l-ewwel nett li aħna ħaniġu għand l-anzjani għax ovvjament dawk l-anzjani li jistgħu jiġu huma. Imma mbagħad hemm dawk li ma jistgħux. Id-darba aħna ħaniġu f'din ir-residenza u nibdew nofru s-servizz tagħna. U li ħanippruvaw nagħmlu huwa li bil-trattament li ħanatu, li ovvjament huwa parti minn sistema edukattiva li ħana qegħdin nagħmlu l-istudenti, huwa li ntejbu l-kundizzjoni tal-ħajja ta' dawn l-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Karwana u r-Rettur tal-Università ta' Malta Juanito Camilleri żaru din il-klinika l-ġimgħa filgħodu. Wieħed seta' jinnota li jimamra b'kollox fosthom apparat aċċessibbli għall-anzjani, inklużi dawk li jużaw is-siġġijiet tar-roti. Fil-klinika se jkunu offruti servizzi ta' dentistrija sħiħa fosthom dik preventiva u operattiva. Barra minn dan se jingħata s-servizz tar-radjoloġija, kirurġija orali minuri u mediċina orali. Ġozjen Kutajjar, kap eżekuttiv tar-residenza, spjegat kif il-bżonn ta' klinika ta' dan it-tip kien ilu jinħass. Fil-verità kienu klinika żgħira ħafna u dejjem iddiskutejna li mhux qed inlaħqu mad-demand. Ma ninsewx ukoll li l-anzjani mhumiex biss l-1200 ġewwa San Vincenz, imma għandna anzjani anke ġo sptarijiet oħra, ġo homes ġo l-komunità. Iwa, id-demand kienet għolja ħafna u għalhekk huwa wieħed mill-ewwel proġetti li ħdimna fuqu u issa kif qed taraw ir-riżultat huwa komplet. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana żiedet li l-klinika tikkumplimenta l-pjanijiet tal-Gvern fil-bidliet li se tara r-residenza u residenzi oħra, bidliet li verament isaħħu l-kunċett ta' anzjanità attiva. Fisser li qed nagħmlu xogħlijiet ta' manutenzjoni fil-djar kollha qegħdin inżidu wkoll in-numru ta' sodot u qegħdin ukoll nenfasizzaw fuq il-kwalità tas-servizzi li qegħdin nagħtu lill-anzjani tagħna b'diversi modi, ranging mill-mod ta' kif tingħata l-kura sa ovvjament servizzi oħrajn kemm li jingħataw fid-dar u anke dawk li jingħataw b'nadi oħra ma fl-istess dipartiment.